Natukom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex fejn ser inwasslulkom il-lezzju divina fit-tieni ħadd tal-għid il-ħadd tal-ottava tal-għid il-ħadd li għalaq dawn it-8 ijiem illi qishom jum wieħed fil-liturġija tal-Knisja, il-jum tal-għid il-kbir. U wkoll il-ħadd tradizzjonalment magħruf bħala tal-ħnina divina. Il-liturġija tal-kelma tmexxina mal-ewwel derijiet ta' Ġesu ta' Kristu rxoxt lill-Apostli u lill-oħrajn. Illum fil-liturġija se nisimgħu kif Ġesu jidher l-Apostli dakinhar tal-għid stess u mill-ġdid 8 ijiem wara meta Tumas ikun magħhom. Inħallu il-qawwa ta' Kristu rxoxt toħroġ mill-pjagi tiegħu u tkellimna permezz tal-liturġija tal-kelma f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-lum li sejra titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Jien tas-sema u l-art issit, smajta ġensit muħu l-krib, kull min jgħix fid-dlam u id-nub neħilsu fis. Jien li ħlaqt il-kwikeb sbir, l-afdal nibdel minnu fih, min se jwassal dan id-dar, nibat lil min. Ħdejk jien ġejt mulej, li trid mulej, leħnek smajtu fil-ħemda tal-lej. Jien immur fejn trid, jekk tmexxini jint, f'qalbi nos il-poplu nintażit. Jien taksi u sħana sit, notlu ġieħ ta' ġens marit, għax ħabbejthom lilhom bkejt, ma tawni l-ġeb, lubhom ibsa nibdel jien, u nkebbisom bin-nirien, ngħidilhom dak li nixtieq, nibat lil min. Ħdejk jien ġejt mulej, li trid mulej, leħnek smajtu fil-ħemda tal-lej. Jien immur fejn trid, jekk tmexxini jint, f'qalbi nos il-poplu nintażit. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Nitolbu. Missier Qaddis, inroddulek ħajr, għaliex turina l-wiċċ għażiż tiegħek fil-pjagi mimlijin imħabba ta' ibnek il-għażiż. Għatina li aħna wkoll il-lejla impoġġu idejna fuq it-toqob ta' idejk u npoġġu subajna
fuq il-qalb miftuħa tiegħek. Ħalli nħossu, ħalli nħalluk tikkomunikalna l-imħabba infinita illi għandek għalina. Għatina għajnejn biex nemnu, ħalli nkunu nistgħu tassew naraw u nifmu. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom is-sliem għalikom. Kif qal hekk, urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom is-sliem għalikom. Kif il-Missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu it-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna lill-mulej. Iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u wiedi fuq ġenbu, jiena ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu ddaħal, qgħad f'nofshom u qalilhom is-sliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u ara idejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmin ta' xrajtni, ħen dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temmnu li Ġesu hu l-Messija, l-Iben ta' Alla, u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir ilek Kristu. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nemmen fik. Inrodlok ħar, għaliex mis-sema nżied, il-ġmiel tal-lejl warajk, mhix bniedem bħali sirt, obdejt tal-mewt u issa ħajrebbih qomt mill-imwiet. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nemmen fik. Jiena nħobbok u nadurak. Mulej tiegħi,
u nemmen fik. Inrodlok ħaj, għalix b'nal-ħob sinħbejt, biex tibqa dejjem qrib, sakemm itul iż-żmien. Iġbidna lejk Ġesu għax għandek biss il-ferħ wislin. Mulej tiegħek, Alla tiegħek, jiena nħobbok u nemmen fik. Jiena nħobbok u nadurak. Illum ġimgħa wara lejt għandna Vanġelu li huwa tassew aħbar tajba għal kull wieħed u kull waħda minna, b'mod speċjali għalina fil-biżgħat tagħna. Naħseb li l-kol kemm aħna għandna xi ħaġa li taqgħadna flimkien, il-biżgħat. Il-kol kemm aħna maħniex ħielsa minn xi tejb ta' biża' jew ieħor. U Ġesu jidħol f'dawn il-biżgħat propju llum. Dan il-Vanġelu jerġa' jieħu iktar saħħa u iktar qawwa meta qegħdin inwassluh f'din il-Knisja. Il-Knisja fejn ħafna minna dan is-santwarju ta' Pinu niġu hawnhekk biex insibu ftit paċi. Biex inħossu l-imħabba ta' Alla għalina murija lilna f'Marija fl-Om. Ili tagħtina l-paċi u Ġesu llum għal 3 darbiet jatina, mhux iwedna, jatina dan ir-rigal, dan id-don tal-paċi, is-sliem għalikom. U wkoll dan il-Vanġelu llum jieħu iktar qawwa meta qegħdin niċċelebraw il-festa tal-ħniena divina. Huwa Vanġelu li juri lil kull wieħed u kull waħda minna il-ħniena kbira ta' Alla. Nimxu bil-mod pass pass ma' dan il-qari sabiħ illi jista' jgħinna nagħmlu esperjenza tal-paċi u esperjenza tal-ħniena ta' Alla fuq il-biżgħat tagħna. Il-Vanġelu jekk tiftakru dak li smajna qiegħed hawnhekk qudiemna nistgħu insegwu ipoġġina l-ewwel u qabel kollox fil-ħin tal-ġurnata li sar. U jgħidilna kien dakinhar fil-għaxija. L-ewwel jum tal-ġimgħa dakinhar tal-qawmien mill-imwiet. Jiġifieri bħalli kieku kien nhar il-ħadd li għadda. L-ħadd li għadda aħna ċċelebrajna ir-rebħa ta' Ġesu fuq il-mewt. U jekk tiftakru fil-Vanġelu ta' San Ġwan, l-ewwel li jiġri ikun illi tmur Marija ta' Magdala ħdejn il-qabar filgħodu kmieni, issejb il-qabar vojt, taħseb li Ġesu ġie misruq, terġa' titlaq tiġri għand id-dixxiepli tħabbrilhom l-aħbar tal-qabar vojt, Ġwanni u Pietru jew id-dixxieplu l-maħbub u Pietru jiġru lejn il-qabar. Id-dixxieplu l-maħbub jasal l-ewwel imma ma jidħolx, jidħol jasal Pietru, jidħol Pietru jsejb il-lożor tal-għażel, il-faxex tal-għażel mitfgħin hemm u l-maktur mitwi għalih jgħidilna l-Vanġelu, imbagħad jidħol id-dixxieplu l-maħbub ukoll jara u jemmen. Imbagħad wara Ġesu jidher taħt ixbija taħt l-immaġni tal-ġennien dak li jħossib il-ġnien lil Marija ta' Magdala weħida. Imbagħad fil-għaxija jgħidilna l-Vanġelu dakinhar fil-għaxija isseħħ dan it-tielet episodju, din it-tieni dera ta' Ġesu din id-darba fil-komunità. Interessanti l-kliem li juża San Ġwan jgħidilna kien l-ewwel jum tal-ġimgħa fil-għaxija, il-ħadd
fil-għaxija. Li kieku San Ġwan rid ikun preċiż kien jgħid kien it-tnejn għaliex. Għax aħna nafu li fil-għaxija manżur ix-xemx tal-ħadd kienet tibda l-ġurnata ta' tnejn għall-lowt. Ma ninsewx li għall-lowt il-ġurnata tibda manżur ix-xemx tal-ġurnata ta' qabel. Mhux bħalna aħna it-tnejn jibda għada, imma l-lowt it-tnejn jibda l-lowm. Ju nieżla x-xemx għall-lowt dieħel it-tnejn. Allura għaliex San Ġwan juża din il-kelma, jagħmel dan l-iżbal l-apposta, jgħidilna l-ewwel jum tal-ġimgħa, jiġifieri l-ħadd, eħad, wieħed, eħad, il-kelma tagħna Maltija tgħinna nifhmu, eħad wieħed bil-ludi, l-ewwel jum tal-ġimgħa imma fil-għaxija. Għalfejn jagħmel dan l-isbal l-apposta San Ġwan. Interessanti il-ħsieb li għandu l-awtur ta' dan l-episodju. Għaliex mal-qawmin mill-imwiet beda l-ewwel jum, beda jum ġdid, beda bħalli kieku l-ħolqien il-ġdid illi se jibqa' dan l-ewwel jum. Mu se jispiċċa dan l-ewwel jum. Mill-lejt il-qudiem bdiet ġurnata, beda d-dawl, beda l-jum li mu sa jintemm qatt. U minħabba din ir-raġuni jgħidilna li kien l-ewwel jum tal-ġimgħa imma din id-darba fil-għaxija. U għaliex fil-għaxija? Fil-għaxija mhux biss għax kienet niżlet ix-xemx, imma wkoll għax l-Apostli minkejja li kienu qed jgħixu fil-jum il-ġdid, minkejja li Ġesu qam irxoxta u allura dħalna mhux iktar fis-7 jum imma fit-8 jum, dan il-jum li ma jispiċċa qatt, dan il-jum li huwa l-barra mill-ġimgħa, il-ġimgħa 7 ijiem, it-8 jum, imma l-Apostli jinsabu fid-dlam. L-Apostli jinsabu bil-lejl. Għaliex bil-lejl? Għax minkejja li Ġesu irxoxta, minkejja li Ġesu qam, imma huma għadhom ma ltaqgħux miegħu ħaj. U din tista' tkun l-esperjenza tagħna. Ġesu huwa ħaj, Ġesu huwa rxuxtat, qegħdin ngħixu fil-jum fid-dawl, imma l-qalb tagħna bħal dik tad-dixxiepli għadha fid-dlam. Qegħdin ninsabu ngħixu fl-ewwel jum imma fid-dlam tal-ewwel jum, fil-għaxija tal-ewwel jum. Id-dixxiepli qegħdin flimkien. Il-komunjoni ta' bejniethom qegħdin iħarsuha flimkien imma imbeżżejn. Imbeżżejn mill-lut u allura bil-bibien magħluqa. U jien nixtieq li hawnhekk propju ma' dawn id-dixxiepli jindaħlu l-biżgħat kollha tagħna. Ma ninsewx li l-Vanġelu miktub b'żewġ skopijiet dejjem, ma nneħħwix minn moħħna din il-verità. Il-Vanġelu miktub biex minn naħa jirrakkonta x'ġara, imma wkoll minn naħa l-oħra jirrakkonta l-ġrajja tagħna. Dak li jiġri lilna. Aħna qegħdin fil-ġrajja li jirrakkonta San Ġwan. San Ġwan qiegħed jgħid dak li jiġri lili, dak li jiġri lilek u x'jiġrilna aħna. Meta nkunu mirbuħin mill-biża' nagħlqu l-bibien. Il-biża' iġelna nagħlqu l-bibien. Il-biża' iġelna ninagħlqu biex niddefendu ruħna, ninagħlqu wara swar, ninagħlqu wara l-ħitan. U li ma jistgħu jkunu dawn il-biżgħat tagħna. Kull wieħed u kull waħda minna għandna l-biżgħat tagħna. Biża' fejn jidħlu diffikultajiet marbutin mas-saħħa. Biża' fejn jidħlu problemi u diffikultajiet marbutin ma' relazzjonijiet. Biża' b'mod speċjali fejn jidħlu l-uliet, il-futur tal-uliet tagħna. Biża' fejn jidħol xi drabi ċ-ċertezza u s-sikurezza tax-xogħol. Kull wieħed u kull waħda minna għandna biżgħat. U l-biżgħat tagħna x'jagħmlulna? Jalquna. Iġeluna l-biżgħat tagħna mhux biss ningħalqu imma niddefendu lilna nfusna. Imma x'jiġri?
Ġie Ġesu u qgħad f'nofsu. Kemm sabiħa din ix-xena. U hawnhekk nibdew diġà jinduqu l-ħniena ta' Alla. Qegħdin niċċelebraw illum il-ħniena divina. Il-ħniena ta' Alla murija lilna f'Ġesu. Tgħidu li kejf? Ġie Ġesu. Fejn ġie Ġesu? Ġie fil-post fejn dawn id-dixxipli kienu mbeżżejn u magħluqin. Ġesu jiġi hemm fil-post fejn int imbeżża u qiegħed tagħlaq, qiegħed tingħalaq. Fejn int imbeżża u ħsiebek biss biex tiddefendi lilek innifsek. Ġesu jiġi hemmhekk f'dak il-post. Interessanti għax mhux id-dixxiepli jitolbu li Ġesu jiġi. Mhux id-dixxiepli joħorġu ifittxu lil Ġesu. Imma Ġesu innifsu jiġi u l-Vanġelu jgħidilna joqgħod f'nofsu. Hekk ħafna drabi qalb il-biżgħat tagħna, ħafna drabi tant inkunu meħudejn mill-preokkupazzjonijiet tagħna, mill-inkwiet tagħna, żgur li jekk ikolli nistaqsi lil kull wieħed u lil kull waħda minnkom hawnhekk preżenti u lil dawk li qegħdin jisimgħuna jew bil-Facebook jew bil-mezzi l-oħra ta' komunikazzjoni. Kollha kemm aħna f'qalbna x'imkien hemm post magħluq bil-biża', kollha kemm aħna. U ħafna drabi insibuha bitqila biex narfu li l-mulej qiegħed hemmhekk qalb il-biża' tagħna. Insibuha bitqila biex inħossu li l-mulej jiġi, li l-mulej ġej, jiġi hu u mhux infittxu aħna. Spiss jiġrilna li kważi nidħlu fl-idea żbaljata li l-mulej jista' jiġi jekk titlaq il-biża'. Irridu nagħmlulu l-wisa bħalli kieku il-biża' tbeżża wkoll il-mulej. Ngħixuha spiss din l-esperjenza. Tant illi qatt ma noħolmu, qatt ma jaħbad ma' moħħna li l-mulej jista' jiġi ġo nofs il-biża' tagħna. Li l-mulej jista' jiġi bil-bibien magħluqa. Hekk inħoss li hawnhekk San Ġwan jixtieq jgħidilna veritajiet importanti. Ġesu daħal f'nofsu waqt li kienu bil-bibien magħluqa. Ma jikkalkulax Ġesu ir-regoli tal-psikoloġija tagħna. Ma jikkalkulax Ġesu is-sens komun. Imma jibqa' dieħel Ġesu fil-persuna tagħna, fil-familja tagħna, fil-biżgħat tagħna. Dan xi fisser? Dan ifisser ukoll li ħafna drabi Ġesu jitfaċċa f'nofsna b'mod illi ma nkunux qegħdin nistennewh. Meta San Ġwan jgħidilna li Ġesu daħal f'nofshom bil-bibien magħluqa, qiegħed jesprimi magħna, qiegħed jaqsam magħna il-konvinzjoni tiegħu illi mhux bil-fors Ġesu daħal f'nofs id-dixxiepli bil-ġisem kif kienu jafuh, kif kienu jarfuh. Imma daħal f'nofshom fl-ispirtu, daħal f'nofshom mhux skont il-loġika ta' żmien u tal-ispazju. Aħna ħafna drabi meta nitkellmu minn Ġesu irxoxt, meta nitkellmu minn Ġesu ħaj f'nofsna, moħħna fejn imur. Illi nerġgħu naraw il-katavru ta' Ġesu mejjed fuq is-salib ħaj. Għax hekk rajnieh fl-istampi, hekk rajnieh fl-istatwi, imma l-Vanġelu jippreżentalna lil Ġesu ħaj b'tali mod li ma jaqax taħt il-liġijiet tal-ispazju u ta' żmien. Kif ħafna drabi nistennewh, nippretenduh aħna. Jekk aħna nistennewh katavru rianimat, katavru li jerġa' jieħu l-ħajja, lil Ġesu maħna ħaniltaqgħu miegħu qatt ħaj
Qatt. Għax Ġesu jinsab f'nofsna ħaj mhux iktar taħt il-liġijiet tal-ispazju, taħt il-liġijiet tas-sensi tagħna li taraħ, li tmissu, li tħossu. Imbagħad minħabba fek jibdew jiġuna eluf ta' dubji, eluf ta' mistoqsijiet. Minħabba fek. Imma Ġesu jidħol f'nofshom bil-bibien magħluqa. U jidħol f'nofshom jgħidilna l-Vanġelu. Ġesu jrid ikun fin-nofs tal-komunità li temmen. Jekk aħna miġburin il-lejla hawnhekk flimkien, miġburin madwar il-persuna tiegħu, il-persuna ta' Ġesu. U madwar Ġesu hemm persuni li huma aħna li aħna l-koll kollha kemm aħna l-istess, tal-istess dinjità, tal-istess valur, m'hemmx ġerarkiji. San Ġwan jagħmilha ċara, daħal f'nofshom u fin-nofs il-bqija l-oħrajn kulħadd madwaru, kollha kemm aħna imdawrin miegħu mal-preżenza tiegħu. U jiġi min jeddu, jiġi għax jieħu l-inizjattiva. U meta jiġi xejdilna Ġesu, Isliem għalikom. Il-preżenza ta' Ġesu tinħass, nistgħu nagħmlu esperjenza tagħha fil-komunità, naraw iktar il-qudiem, fil-komunità mhux weħidna. Weħidna ma nistgħux nagħmlu esperjenza ta' Ġesu ħaj, għalhekk Tumas spiċċa biex ma rafx, ma ltaqax ma' Ġesu ħaj, jekk mhux fil-komunità. L-esperjenza ta' Ġesu ħaj fil-komunità tinħass fil-paċi, fis-sliem, xalom. Fil-Vanġelu li għadna kif smajna din il-kelma xalom nisemgħuha 3 darbiet. Mhix sempliċement xalom tislima biex iselmilhom, le, imma rigal li Ġesu jagħti. Meta Ġesu lill-apposti lid-dixxipli miġbura u lilna miġburin fil-komunità madwaru bħalma ninsabu hawn il-lejla, jgħidilna xalom, il-paċi magħkom, mhux qiegħed sempliċement iselmilna. Imma qiegħed jagħtina d-don, ir-rigal tal-paċi, ir-rigal tal-preżenza tiegħu ħaj f'nofsna li tagħtina sigurtà, sikurezza u tagħtina l-paċi. Għandna bżonn is-sigurtà, għandna bżonn il-preżenza, mod speċjali meta nkunu mbeżżejn. Ippruvaw irriflettu ftit innutaw ftit tifel jew tifla meta jkunu jibżgħu, x'ikunu jixtiequ, x'ikunu jridu. Jekk mhux il-preżenza ta' xi ħadd li jagħtihom sigurtà, sikurezza. Hemm daqsxejn ta' ġrajja li ġrat lin-nepputi ta' Freud. Freud kien dak li jivvinta l-psikoloġija. In-nepputi jiġifieri t-tifel tat-tifla tiegħu u jirrakkonta din il-ġrajja gustusa li tista' tgħinna nifhmu ħafna dan il-Vanġelu, mhux biss dal-Vanġelu. Dan it-tifel tat-tifla ta' Freud, dan it-tifel kien jibża bil-lejl, ħafna tfal jibżgħu bil-lejl. Mhux hekk jibżgħu bil-lejl. U kien ikun irid illi ommu toqgħod ħdejh bid-dawl jixel. U wara xi żmien din ommu qaltlu lit-tifel, qaltlu issa qiegħed tikber, jien se nibda mmur norqod fil-kamra ma' missierek u se nitfu d-dawl. It-tifel x'qalilha lill-ommu, u semgħu x'qalilha lill-ommu. Alla ma, alla jitfi d-dawl u mur orqod ma' missieri. Imma ibqa' kellemni. Ibqa' kellemni. Għalfejn qiegħed ngħidilkom dan? Il-qawwa tal-kelma li jissejr preżenza. Hemmhekk nifhmu x'jiġifieri il-kelma talla fil-kastana li jissejr preżenza li tagħtina sigurtà,
f'ħajjitna b'mod speċjali fil-biżgħat tagħna. Is-sliem għalikom u kif għalhekk il-Vanġel jgħidilna urihom idejh u ġenbu. X'jiġifieri urihom idejh u ġenbu? Għax ma urihomx wiċċu. Aħna normalment il-persuna narfuha meta nħarsu fil-wiċċ tagħha, hekk jew le. Għaliex Ġesu jitlob illi jarfuh minn idejh u minn ġenbu. X'jiġifieri l-idejn? Ġesu huwa l-idejn ta' Alla l-Missier. Huwa l-idejn Ġesu mhux li jeqirdu bħalma kien jiġri fl-Antik Testament, l-idejn li qerdu lill-Eġizzjani, l-idejn li qerdu lill-Edewwa tal-poplu Ludi, imma l-idejn li jerfgħu, l-idejn li jsostnu, l-idejn li jfejqu. Jekk tiftakru l-aħħar li ltqajna mal-idejn fil-Vanġelu ta' San Ġwan kien f'kapitlu 13, meta San Ġwan jgħid u li kien jaf li l-Missier taħ kollox f'idejh qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal, rabtu ma' qaddu, mela l-ilma fil-lembija u beda jaħsel riġlejn id-dixxiepli u jixxutta omlhom bidejh bil-fardal li kellu ma' qaddu. Dawn huma l-idejn ta' Ġesu. Dawn huma l-wirja tal-ħniena divina. Is-subgħin ta' Alla, l-idejn ta' Alla li għandhom skop wieħed, li jeżistu għal ħaġa waħda, biex jerfgħu, jgħinu, iħobbu, jaħfru u jbierku. Dawn huma l-idejn ta' Alla. U bir-raġun li d-dixxiepli jifirħu meta raw idejh u ġenbu. Minn fejn ġej il-ferħ? Jekk mhux mill-esperjenza li dawn id-dixxiepli jagħmlu tal-imħabba bla limiti, imħabba bla kundizzjoni li Ġesu għandu għal kull wieħed minnhom. Issa jien nixtieq infakkarkom f'xi ħaġa. Meta kienu rawh l-aħħar id-dixxiepli lil Ġesu? Ippruvaw irriflettu ftit. Meta kienu rawh l-aħħar id-dixxiepli lil Ġesu? L-aħħar li kienu rawh, wieħed minnhom biju, l-ieħor ċaħdu għal 3 darbiet u l-10 l-oħra ħarbu. Immaġinaw kif kienu jistennewh lil Ġesu, kieku verament kienu jistennewh, kif kienu qegħdin iħossuhom id-dixxiepli u x'kienu qegħdin jistennew minn Ġesu meta jerġa' lura jiltaqa' magħhom miġbura magħluqin flimkien wara dak li għamlulu. Immaġinaw. Kemm hu kbir il-mulej, kemm kbira l-imħabba tiegħu għalina, kemm kbira l-ħnina tiegħu għalina. Xi fisser dan? Illi meta l-mulej jarak wara li tkun għamilt, ġralek xi ġralek fl-istorja tiegħek, fil-passat tiegħek. Ħawwat kemm ħawwat, gerfixt kemm gerfixt. Il-mulej l-ewwel qabel kollox jinteressah. Mhux li jien titlob skuża, titlob maħfra, li tħossok ħati, li teqret lilek innifsek bl-inkwiet, bil-preokkupazzjonijiet. Kif żgur kienu qegħdin jagħmlu d-dixxiepli? Mhux dik. Imma li jien tirrikonċilja ruħek miegħek innifsek. Li jien tilqa dak li jien, tilqa d-djufijiet tiegħek, taċċetta anki il-weġat li jint għamilt lil ħaddieħor, taċċetta l-limiti tiegħek, taċċetta saħansitra dak li jbeżżek, taċċetta id-djufijiet tiegħek. Kemm hu diffiċli għalina li naċċettaw il-weġat tagħna, d-djufijiet tagħna, l-biżgħat tagħna. Kemm hu diffiċli għalina. Għandna bżonn ta' xi ħadd bħal Ġesu li jiġi f'nofsna u jgħidilna okej, il-bniedem jista' jħossu mbeżza, il-bniedem jista' jiżbalja. Okej,
il-bniedem jista' jkollu storja mħarbta u mafġa. Iffoka fuq l-imħabba tiegħi għalejk. Iffoka fuq idejja li jridu jerfgħuk. U wara idejja x'hemm? Hemm qalb mimlija imħabba u ħniena. Għalhekk urihom idejh u ġenbu. Dak il-ġenb li minnu l-aħħar li konna ltqajna ma' dan il-ġenb fil-Vanġelu ta' San Ġwan fil-kapitlu ta' qabel, kapitlu 19, minnu ħareġ demm lotja tiegħu nnifsu u ilma, l-Ispirtu Santu, l-imħabba lejn il-bnedmin. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom isliem għalikom. Għal 3 darbiet. Wieħed mid-doni mir-rigali l-kbar ta' Kristu rxoxt hija din il-preżenza f'nofs il-biżgħat tagħna, din il-preżenza f'nofs l-inkwiet tagħna, maħniex weħedna fl-inkwiet tagħna, maħniex weħedna fil-biżgħat tagħna, imma jien ma narax ma mmissowx, imma jien kieku jidirli le Ġesu daħal bil-bibien magħluqa. Il-preżenza tiegħu tmur lilien mis-sensi tagħna. Ma qiegħed hemm, din hija l-verità. Qiegħed hemm preżenti. Isliem għalikom. U jkompli Ġesu. Kif il-missier bat lili hekk jien nibat lilkom. Kemm hu qawwi dal-Vanġelu. Intom m'intomx magħmulin, m'intomx maħluqin biex tħallu lilkom infuskom tinżammu tiġu blokkati mill-biża'. Imma mibgħutejn kif il-missier bat lili, anki intom mibgħutejn biex twasslu l-messaġġ tiegħi, is-slim tiegħi, il-paċi tiegħi lill-oħrajn. Hekk jien nibat lilkom. Il-maqlub ta' dak li tendenzjalment li spontanjament nagħmlu aħna meta nkunu mbeżżejn. Inħobb ngħid jien li biżżejjed ikollok dar satuġek, ma jkollok moħħ ta' xejn u ta' ħadd. Daw id-dixxiepli kienu f'dan l-istat, imbeżżejn u meta tkun imbeżża x'tagħmel tingħalaq, tiddefendi lilek innifsek. Tħoss li kulħadd għandu għalejk, tħoss li d-dinja kollha ta' madwarek hija teddida teddek. Ġesu qiegħed jgħidilna tibqgħux magħluqin kif il-missier jibgħat lili jekk jien nibgħat lilkom. U nibatkom mhux weħidkom, jiena magħkom sal-aħħar ta' żmien. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Nefaħ fuqhom. Il-verb kif inhu ppreżentat fil-Griek nefaħ fuqhom jew aħjar inkunu aktar preċiżi meta ngħidu nefaħ fihom. Nefaħ fihom, ġo fihom. Insibuh darbtejn oħra biss fl-Iskrittura kollha. Insibuh fil-bidunet fil-ktieb tal-Ġenesi meta Alla wara li jaġen il-bniedem mit-trab tal-art, jgħidilna l-awtur tal-ktieb tal-Ġenesi jonfoħ in-nifs tiegħu f'dak it-tajn tal-art u jagħtih il-ħajja. Imbagħad nerġgħu insibuh fil-ktieb tal-profeta Eżekjel, kapitlu 43. Meta il-profeta jilmaħ moxa kbira mimlija bil-għadam niexef. U dan l-għadam bil-mod il-mod jibda jilbes l-ewwel in-nervaturi, imbagħad il-muskoli, imbagħad il-laħam, imbagħad il-ġilda. U fl-aħħar l-Ispirtu ta' Alla jgħidilna l-profeta Eżekjel jonfoħ fuq dan l-għadam niexef, jonfoħ f'dan il-ġisem li sissa du mejjed u jieħu l-ħajja. Jieħu il-ħajja jgħidilna l-ktieb tal-profeta Eżekjel. U hawnhekk Ġesu jerġa' juża l-istess verb. Jonfoħ fuq id-dixxiepli tiegħu biex jagħmel minnhom ħolqien ġdejd. U ejja nkunu konkreti. Kieku jkollna aħna ngħixu b'fidi sħiħa li Ġesu qiegħed magħna il-lejla fil-biżgħat tagħna, fil-problemi tagħna, fid-diffikultajiet tagħna, fl-inkwiet tagħna.
Idu li intom ninħolqowx mill-ġdejt. Idu li intom noħorġowx minn hawn differenti minn kif tħallna. Dan jista' jiġri. Dan jista' jiġri. Anzi, il-kelma Alla għandha l-qawwa li tagħmlu f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Fl-istorja li għaddej minna bħalissa li taf bija inti biss. U jkompli, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Xi fisser dan? F'wieħed mill-konċilji tal-Knisja, l-Konċilju ta' Trentu, il-padri l-isfijiet ħadu din is-sentenza, din il-frażi bħala l-oriġini l-bidu tas-sagrament tal-qrar. U hekk imma ma tfissirx daqshekk biss. Mhix biss lotja tas-seta lid-dixxipli li jaħfru lid-dnubiet, le. Hawnhekk għandna id-dixxipli kollha, kull tip ta' dixxipli mhux l-apostli biss. Allura Ġesu x'qiegħed jgħidilna lilek il-kull wieħed u kull waħda minna. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura, dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Qiegħed jgħidilna żewġ affarijiet importanti. Dawk li aħna ngħinu mill-bnedmin li niltaqgħu magħhom, mill-bnedmin li ngħixu magħhom, dawk li aħna ngħinu joħorġu mis-sitwazzjoni ta' dnub, dawk isiru ħielsa, isiru liberi. Dawk li ma ngħinuhomx għax aħna mibgħutejn bħad-dixxiepli kif il-missier bat lili jekk jien nibat lilkom, dawk li ma ngħinuhomx jibqgħu miżmuma, jibqgħu marbuta. Imma wkoll ikompli dan il-Vanġelu jurina illi kull wieħed u kull waħda minna irridu noqogħdu ħafna attenti biex naħfru il-ħtijiet tagħna stess, naħfru lilna nfusna. Jekk il-missier ħafrilna, iktar u iktar għandna aħna inkunu fiduċjużi u naħfru lilna nfusna minn ħtijiet, minn żbalji li għamilna xi drabi għax ridna u drabi oħra mingħajr ma ndunajna. Interessanti għaliex il-maħfra tagħtina l-libertà, il-maħfra tagħtina l-ħelsien. U l-istess ħaġa dan jgħod għal persuni li aħna imsejħin biex naħfru lil min weġġana. Jekk aħna persuna ma naħfruliex, inżommuha, norbtuha. Natuha ma ntuwix il-possibilità li tkun ħielsa, li tkun libera. Tumas ma jkunx hemm, ma jkunx ma tnax. Tumas jgħidulu t-tewmi. Il-kelma Tumas minna nfisha tfisser tewmi. Tewmi ma' min? Tumas ma' minnu tewmi. Mhux biss miegħi għax tewma, miegħi wkoll. Imma tewmi ma' kull wieħed u kull waħda minna, Tumas. Għalhekk jgħidulu t-tewmi. Għax jiġbaħ lil kull wieħed u kull waħda, jew inkella aħna nixbħu ħafna lil Tumas. Fiex nixbħu lil Tumas? Ħanaraw ftit fil-qosor. Ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. U hawnhekk għandna l-ewwel dettall importanti dwar dan il-bniedem Tumas. Aħna wkoll jiġrilna fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tal-fidi tagħna li kultant ninqatgħu mill-komunità li temmen. Għal xi raġuni oħra. Ninqatgħu mhux għax aħna supervi, ninqatgħu mhux għax aħna ma nemnux. Ninqatgħu mhux għax aħna ma rridux immorru knisja, imma ninqatgħu forsi għax aħna mweġġejn. Ninqatgħu forsi għax aħna delużi. Ninqatgħu forsi għax jidrilna illi relazzjoni personali tagħna mal-persuna ta' Ġesu tissupera bil-wisq iktar dak li jista' jiġri fil-knisja fil-quddiesa, jew dak li jiġri fi grupp jew f'komunità, dak li jiġri f'parroċċa. Allura x'nagħmlu bħal Tumas? Nibqgħu il-barra mill-komunità. Ara naħsbu li Tumas kien xi bniedem beżżieq, anzi bil-maqlub. Tumas kien bniedem koraġġjuż, għax fil-waqt li l-oħrajn kollha kienu magħluqa,
fil-biżat tagħhom bil-bibien maqfulejn imsakra, Tomas kien barra. Imma kien il-barra minn dejn il-komunità. U allura ma kellux l-esperjenza, ma setax jagħmel l-esperjenza ta' Ġesu ħaj, ta' Ġesu irxuxtat flimkien mal-komunità. Id-dixxipli l-oħra jgħidulu rajna l-mulej. Imma hu jgħidilhom jekk jien ma nagħmilx esperjenza ta' idejh tal-marka tal-imsiemer, jekk ma nagħmilx esperjenza ta' qalbu, jiena ma nemminx. Issa minn barra li Tomas ried b'xi mod iħoss il-preżenza ta' Ġesu flimkien ma' 12 kif fil-fatt ġara kif nafu mill-Vanġelu, però minn barra dan kollu hemm realtà li tolqot lil kull wieħed u kull waħda minna. Aħna nistgħu ngħinu jew intelfu persuna milli tagħmel l-esperjenza tat-toqob tal-imsiemer ta' Ġesu u tat-toqba tal-ferita tal-qalb ta' Ġesu. Fi kliem ieħor, jekk aħna fisem il-mulej Ġesu irxuxtat, fisem il-mulej Ġesu li ferraħna bil-feriti fidejhu f'qalbu, bil-imħabba u bil-maħfra tiegħu, jekk aħna nilqgħu b'qalb miftuħa lil kull persuna min tagħmel x'tagħmel, aħna nkunu qegħdin ngħinu lil persuni anki dawk li qegħdin fil-periferija jew il-barra mill-komunità biex jagħmlu esperjenza ta' Kristu rxoxt, ta' Ġesu ħaj. Imma bil-maqlub ukoll. Jekk aħna nfixklu milli nkunu xhieda, milli nkunu wirja tat-toqob tal-pjagi ta' idejn Ġesu, u flok li jkunu idejn li jerfgħu, li jgħinu, li jsostnu, li jfejqu, li jaħfru, ikunu idejn li jafġu, li jaħtfu, li jkissru, li jqirdu, allura jiġrilna aħna wkoll li nkunu nagħmlu bħal dawk il-11 jew dawk l-10 li kien baqa' fiċ-ċenaklu li ġew jeqgħu jekk Tomas kienx magħhom jew le meta Ġesu iltaqa' magħhom l-ewwel darba. Noqgħdu ftit attenti, għax il-komunità tista' tgħin jew tfixkel biex kull bniedem jagħmel l-esperjenza tal-irxoxt ta' Ġesu ħaj. Jekk aħna din l-esperjenza nagħmluha bl-imħabba u bil-karità li Ġesu juri magħna u li aħna nuru mal-oħrajn, allura tkun din l-imħabba u l-karità li aħna ngħixu kontinwament il-maħfra l-ħnina, li aħna ngħixu kontinwament ma' xulxejn li trid tagħtina din il-paċi, din il-preżenza ta' Kristu ħaj qalb il-biżgħat anki ta' dawk li huma l-barra mill-komunità tagħna. Araw kemm hu Vanġelu reali, kemm hu Vanġelu ta' veru. 8 tiem wara il-ħadd jerġa' jkun il-ħadd. 8 tiem ara kemm importanti l-ħadd għalina l-Kristjani, għalina l-insara. Mhux xi invenzjoni ta' xi papa il-ġurnata tal-ħadd. Imma jinsab l-oriġni tiegħu fil-qawmien tal-mulej mill-mewt f'jum il-ħadd fl-ewwel jum tal-ġimgħa li l-ewwel insara ċċelebraw kull nhar ta' ħadd sal-ġurnata imqazza tal-lum. 8 tiem wara id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tomas kien magħhom. Ekku jiena hawnhekk nixtieq hekk insejjaħ lil dawk li kultant il-ħadd ma jkunux mad-dixxiepli. Kultant il-ħadd 8 tiem wara ma jkunux mad-dixxiepli. Forsi ħadd iwa u 2 le. Jew forsi meta nista' iwa, meta ma nistax le. Interessanti għaliex għax inkunu qegħdin nitilfu din l-esperjenza tal-laqgħa tagħna mal-ħniena divina murija lilna fl-idejn, mogħtija lina, fil-qalb miftuħa lina. Dan hu l-iskop, m'hemmx skop ieħor tal-Ewkaristija tal-ħadd biex aħna nieħdu minn ġimgħa l-oħra mill-esperjenza tal-ħniena divina. U Ġesu jerġa' joqgħod f'nofshom. Ġesu joqgħod f'nofsna kull nhar ta' ħadd permezz tal-kelma u permezz tal-Ewkaristija. L-Ewkaristija. Meta s-saċerdot jolli l-ħobs li mbagħad isir il-ġisem ta' Ġesu u jolli l-imbejt li jsir id-dem ta' Ġesu. Hekk nistgħu nimmaġinaw, imma mingħajr ma nimmaġinaw għax hija l-verità li l-Ġesu li qiegħed jurina idejh u ġenbu.
propju f'dak il-moment. Ġesu f'dak il-moment qiegħed jurina idejh u ġenbu. U kif id-dixxiepli jimtlew bil-ferħ, aħna wkoll nimtlew bil-ferħ meta naraw il-mulej. U aħna wkoll noħorġu imbagħad biex insibu lil Tumas Dejk u l-ieħor u l-oħra li huma l-barra mill-komunità ħalli ngħinuhom aħna wkoll jagħmlu esperjenza tal-ferħ li jagħtina l-mulej meta jurina jdejh u jurina ġenbu. Ġib sebek lawn u wara jdejja. Ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. Aw Ġesu jitlob lil Tumas jagħmel deċiżjoni għażla ta' fidi. Nixtieq li nifhmu din qabel ma nagħlqu. Aħna ħafna drabi ngħidu jien irrid nara biex nemmen. Hekk jew le. U meta ngħidu hekk ngħidu men inti San Tumas, men inti Tumas, trid tara biex temmen. Però ninsew xi ħaġa importanti illi il-biċċa taħdem bil-maqlub. Mhux tara biex temmen, imma temmen u meta temmen tibda tara. Meta temmen l-affarijiet jiġu f'postu. Meta temmen l-affarijiet tifhimhom iktar. Mela temmen u tara. Mhux tara biex temmen, imma temmen biex tara. Għaliex? Għax aħna bir-raġuni tagħna nistgħu naraw sa ċertu punt. Ma nistgħux naraw kollox bir-raġuni tagħna. Għandna bżonn ta' dawl ieħor li jiġi minn fuq. Id-dawl ieħor li jiġi minn fuq, id-dawl tal-Iskrittura, id-dawl tal-Bibja, kif id-dawl tar-raġuni idawwalna biex ngħixu parti mill-ħajja tagħna, imma hemm biċċa oħra kbira li mingħajr dawl ieħor ma nistgħux ngħixu, hekk id-dawl li jiġi mill-Iskrittura ikompli jdawwal dik il-biċċa l-oħra ta' ħajjitna illi ma tmurx kontra id-dawl li tagħtina r-raġuni, imma tkompli, hija kontinwazzjoni, hija l-milja tad-dawl li Alla stess tagħna permezz tar-raġuni. Nikkonkludu. San Ġwan jikkonkludi il-Vanġelu tiegħu prattikament, din hija l-ewwel konklużjoni. San Ġwan għandu żewġ konklużjonijiet fil-Vanġelu. Din hija l-ewwel waħda, imbagħad f'kapitlu 21 għandu konklużjoni oħra. Kapitlu 21 huwa l-ġrajja ta' meta d-dixxiepli jmorru jistadu 7 minnhom jaraw il-mulej fix-xatt, u l-mulej jgħid id-dixxieplu li Ġesu kien iħobb, imbagħad Ġesu jistedinhom biex jieklu miegħu, imbagħad hemm dak id-dialogu sabiħ ħafna bejn Ġesu u Pietru meta jgħidu tħobbni jien x'mun bin Ġwanni, tħobbni jien, dak il-dialogu sabiħ ħafna bejn Pietru u Xmon. Imbagħad għandna l-konklużjoni, it-tieni konklużjoni tal-Vanġelu ta' San Ġwan, però dan ma narawx is-sena, narawh iktar il-qudiem. San Ġwan jispiċċa l-ewwel konklużjoni tiegħu b'dawn il-kelmiet. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Li min huma dawn is-sinjali? X'hemm iktar, x'għamel iktar Ġesu ħaj li mhux miktub fil-Vanġelu? Se nirrispondu għalija. Imma dawn inkitbu jgħid San Ġwan biex intom temnu li Ġesu u l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja, tkellemna minn ħajja ġdida, minn ħolqien ġdid, ikolkom il-ħajja fih, f'ismu. Li min huma dawn l-imejjel li Ġesu għamel u li mhuwiex miktuba f'dan il-ktieb? Tafu li min huma? Huma l-imejjel li jent kull wieħed u kull waħda minna imsejħejn nagħmlu esperjenza tagħhom illum jekk nemmnu li Ġesu huwa ħaj f'nofsna. Jekk aħna nemmnu
li Ġesu jinsab fil-komunità li temmen, komunità li hija ċirkolazzjoni kontinwa ta' idejn mitquba għal xulxejn, ta' qlub miftuħa għal xulxejn, ta' nies li jħobbu tassew. Dawk l-istejjer tagħna, l-istorja tal-Knisja dawn l-2000 sena huma l-episodji l-oħra, il-ġrajiet l-oħra li San Ġwan qiegħed jirreferi għalihom u li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imnisla f'dan il-ktieb. Jalla, kull wieħed u kull waħda minna jikteb biċċa sabiħa minn dan il-ktieb fi spirtu ta' komunità. Jalla, kull wieħed u kull waħda minna fil-biżgħat tiegħu, fil-kamra magħluqa bil-bibien imsakra sew tiegħu minħabba l-biżgħat tagħna. Jalla nagħmlu esperjenza ta' Ġesu ħaj li jiġi li jurina jdejh u ġembu li jimlina bil-ferħ u li jibatna biex aħna wkoll bħad-dixxiepli ngħinu Tumas ieħor jew Tumas oħra ikunu parti minn din il-komunità, jagħmlu esperjenza tal-ferħ veru u jkollna il-ħajja l-ġdida li Ġesu tagħna, il-ħajja li San Ġwan jgħidilna fil-Vanġelu, il-ħajja li aħna nirċievu permezz tal-Ispirtu li Ġesu jonfoħ fina il-ħajja f'ismu. U li wieqfaw flimkien nagħmlu t-talba tagħna lil mulej, it-talba li għallimnaħuna l-kbir Ġesu. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek. Ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna, ħobsna ta' kuljum. Għatina l-lum, aħfrilna tana, aħfrilna jitnubi tana, bħalma aħna kolna fru, li min ħati għalina, la daħalniex fl-ebda tiġri.
kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għexu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Roddu ħajja. Jekk tridu l-ħajja fikom, imlew qalbkom bil-kelma tiegħi, ħarsu għejxu għala tibżgħu xejn. Ikolkom ferħ ta' sew, ikolkom paċi sħiħa, u jiena magħkom sa tmiem. U jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, jiena triq ta' snin. Jien huwa l-ħobż tal-ħajja, min jiġi għandi ma jtieħ ġuħ, min jemmen fija ma jtieħ qatt. Din xewqa tal-Missier li l-kol tgħixu għal dejjem, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, U jiena magħkom sa tmiem. Din hija il-weda ċerta tal-Mulej Ġesu illi ma jitlaqna qatt waħedna, u llum ukoll fis-soċjetà midruba tagħna ikompli jurina idejh u ġembu. Għalhekk ejja aħna wkoll il-kelma tiegħu nħalluha tkun dawl għalina kif nixtiequ li tkun mhux biss illum jew f'dan iż-żmien tal-għid jew kull nhar ta' ħadd, imma fil-ħajja kollha tagħna. Din hija x-xewqa wkoll tal-komunità illi temmen. Il-Knisja f'Għawdex illi din is-sena qiegħda tiċċelebra u tgħix dan il-pjan pastorali mdawwal mill-kelma ta' Alla, u waħda mill-inizjattivi illi għandna qudiemna fil-jiem li ġejjin fil-fatt fis-6 ta' Mejju illi ġej huwa l-lejl imdawwal li ngħata l-isem Xema, isma' meħud mill-kelma ta' Alla. Walek nixtiequ minn issa nistednukom anki lilkom li qegħdin issegwu mill-Gżira ta' Malta sabiex f'dak il-weekend is-6 ta' Mejju illi ġej taqbżu qabża sa' Għawdex u tiġu fil-Belt Victoria fejn bejn is-7 ta' filgħaxija u nofs il-lejl se jkun hawn diversi attrazzjonijiet u attivitajiet kollha jduru madwar il-kelma ta' minn arti għal mużika, għal letteratura, għal diskussjoni, anki ikel ispirat mill-Bibja, teatru fit-toroq tagħna u anki momenti ta' spiritualità. Inħeġġukom minn qalbna sabiex tattendu din huwa wkoll parti mill-formazzjoni li nkomplu nieħdu dwar il-kelma ta' mhux biss mod spiritwali u reliġjuż imma anki kulturali u artistiku. U hekk nagħlqu x-xandira tagħna l-lejla mis-Santuarju ta' Pinu fejn wassalnikom il-Lezzju Divina għat-tieni ħadd tal-għid immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Waqt illi nagħtukom appuntament għal bħallum ġimgħa fl-istessin fis-6:30 għal Lezzju Divina oħra, minn qalbna nixtiequlkom lejt it-tajjeb.